Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Inġbarna hawnhekk dalgħodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino, ġurnata sabiħa wkoll biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza. Llum qegħdin niċċelebraw it-tifkira ta' San Barnaba Apostlu. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddiesa ejjew nagħrfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħ Robert Ferrante. Int li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġid u tfarraġ u taħfer lil kulħadd mulej ħniena. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb imma jindem u jgħix Kristu ħniena. Int li dejjem toffrilek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għall-fidwa tagħna mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inti rid li jingħażillek San Barnaba, raġel mimli bl-Ispiritu Santu u l-Fidej, u battu jaħdem fost il-pagani ħajduru lejk. Ibad ħaddiema fidili biex bħalu b'qawwa kbira bil-kliem u bl-email ixandru il-bxara tajba ta' ibnek Ġesu Kristu Siedna li hu Alla u mija kiex fi saltan, flimkien ma l-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien kbir killa ta' dawk li jemnu u daru lejn il-mulej. L-aħbar ta' dan waslet f'idnejn il-Knisja ta' Ġerusalem u għalhekk batu lil Barnabas Antiokkja. Meta dan wasal u ra il-grazzja tal-Alla, ferraħ u beda jħeġġiġhom biex jibqgħu brida sħiħa magħqudin fil-mulej. Għaxu kien raġel tajjeb, mimli bl-Ispirtu Santu bil-fidi u ġemma kbira ta' nies ingħaqdet mal-mulej. Imbagħad u telaq l-Tarsu ifittex lil Sawl u meta sabu ħadu Antiokkja. Għaddew sena sħiħa flimkien fil-Knisja u għalmu kotra kbira ta' nies. Kien f'Antiokkja li d-dixxipli għall-ewwel darba sejħulhom Kristjani. Fil-Knisja ta' Antiokkja kien hemm xi profeti u għalliema. Barnaba xmu li jgħidulu n-Niger, Luċju minn Ċirene, Manahen li kien trabba ma' Erode tat-Tetrarka u Sawl. Darba, waqt li kienu qegħdin iqimu lil-mulej u jsumu li l-Ispirtu Santu qalilhom, għażlu li malaj lil Barnaba u lil Sawl għax-xogħol li għalihom se jaħtilhom. Imbagħad, wara li samu talbu, għedu idejhom fuqhom u batuhom. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjar u ngħidu flimkien. Il-mulej jarraf is-salvazzjoni lill-ġinus. Il-mulej jarraf is-salvazzjoni lill-ġinus. Għannu lill-mulej għanja ġdida għax għamel l-ġubijiet. Ġibitlu r-rebħa l-nemenija tiegħu u d-rieħ imqaddes tiegħu flimkien. Il-mulej jarraf is-salvazzjoni lill-ġinus. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu f'għajnejn il-ġnus wera il-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tjubitu u fil-fedeltà tiegħu għal dar Iżrael flimkien. Il-mulej jarraf is-salvazzjoni lill-ġnus. L-art kollha minn tarf għal ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lill-mulej fl-art kollha, infexxu fil-għana, ifirħu u għannu flimkien. Il-mulej jarraf is-salvazzjoni lill-ġnus. Għannu lill-mulej biċ-ċetra u bil-ħlewwa tal-għana, bit-trombi u bid-daq ta' trombetti. Għajtu bil-ferħ quddiem il-mulej is-sultan flimkien. Il-mulej jarraf is-salvazzjoni lill-ġnus. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Morru għalmu il-ġnus kollha, jgħid il-mulej, jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien.
Alleluja, Alleluja, Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Intom sejrin xandru wejdu li s-salna ta' smewwiet waslet. Fejqu l-morda, qajmu l-mejtejn, fejqu l-lebrużi, keċċu x-xaten. B'xejn ħadtu, b'xejn nagħtu. Tfittxux li jkollkom flus fuqkom la tad-deb, la tal-fidda u lanqas tar-ram. U la ħolġa triq, la żewġ ilbiesi, la qrieq u lanqas ħatar. Għax il-mulej, għax il-ħaddiem ħaqqu ħobsu. Fil-belt jew raħal fejn tidħlu, araw ikun xemm min jixtaqlu tmorru għandu, u ibqgħu f'daru sa ma titilqu minn hemm. Meta tidħlu f'dar, sellmu lin-nies tagħha. U jekk tkun dar li jixirqilha, ħajjiġi fuqha s-sliem tagħkom. Imma jekk tkun dar li ma jixirqiliex, ħajerġa' lura għandkom is-sliem tagħkom. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Il-ħajja tan-nisrani mhijiex mixja fid-dlam, hija mixja fid-dawl ukoll. Alla ma jħallix it-toroq tagħna fid-dlam, imma kultant jibgħatilna dawl, jibgħatilna għajnuna. U dawn huma l-qaddisejn. Il-qaddisejn huma bħal dawk il-fanali li idawlu it-toroq tagħna. Alla jagħti qaddisejn skont il-bżonn tas-soċjetà. Imma Alla qatt ma jħalli l-poplu tiegħu nieqes minn dan id-dawl, minn dawn l-eżempji tajba. Illum qegħdin niċċelebraw it-tifkira ta' San Barnaba Apostlu. Dan Barnaba kemm minn Ċipru. Eżattament kien jismu Giuseppi. Imbagħad laqmuh Barnaba li jfisser li jikkonsla, li jfarraġ. Barnaba. Ija, kien fost ewwel insara ta' Ġerusalemm. Avolja kien twilet Ċipru. Tajjeb, u kien imdaħħal ħafna fil-komunità tal-insara, ma kienx wieħed mit-12 l-Apostlu. Insibuh fl-Atti tal-Apostli. Imma huwa persuna prominenti fl-Atti tal-Apostli biex insemmi f'xi affarijiet żgħar. L-Atti tal-Apostli San Luqa jgħidilna li kellu għalqa bieħħa u poġġa l-flus fidel l-Apostli. Ara, mela kien jemmen, mela kien distakkat, ma kienx marbut mal-affarijiet, mela kien ġeneruż. Ara San Barnaba. L-Atti tal-Apostli, fl-Atti tal-Apostli San Luqa jgħidilna xi ħaġa oħra interessanti. Jgħidilna kemm mimli bl-Ispiritu Santu u bil-fidi. Kemm mimli bl-Ispiritu Santu u bil-fidi. Kemm hija karatteristika sabiħa. Kien apostlu Ħabriki, bagħtuh Antiokkja. U għal xi żmien kien Antiokkja u għamel biċċa xogħol kbira. Dan Barnaba, tafu x'inhi? Li meta konverta Sawl wara l-konverżjoni tiegħu u l-insara ta' dak iż-żmien kienu xettiċi għal konverżjoni ta' Sawlu, x'jiġifieri dan sal-bieraħ kien jippersegwitana u issa jiġi jipritkalna? X'jiġifieri? Barnaba għamel biċċa xogħol kbira li jintroduċih fil-komunità ta' Antiokkja, fil-komunità tal-insara ta' Antiokkja. Kultant meta tkun mitluf, ma jkunx hemm xi ħadd li
jiġbrok li jarfek ftejt tibqa' mitluf. U forsi l-ħidma kollha ta' Pawlu hija mertu wkoll ta' dan Barnaba li introduċih f'din il-komunità tal-insala ta' Antiokkja. Ippritkammu xulxejn, ħadmu flimkien mal miegħu għal l-ewwel vjaġġ missjonarju ta' San Pawl, fl-istra ħasbuhom Allat, rridu joffrulhom anke sagrifiċċju lilu u l-Barnaba u l-Pawlu. Hawnhekk fis-silta tal-ewwel lezzjoni, ara, isumu jitolbu f'Antiokkja u l-Ispiritu Santu jinabbaħhom isma' elfawli lil Barnaba u lil Sawl għal biċċa xogħol li għandi għalihom. Immexxi mill-Ispiritu Santu. Kien bniedem dinamiku ħafna dan Barnaba. Insibuh jivvjaġġa ma' Pawlu jippriedka, għamel biċċa xogħol kbira. Ma nafux ħafna dettalji wara fuq il-martirju tiegħu, hemm min jgħid li mar Ċipru jippriedka wara li ħallu lil San Pawl, hemm min jgħid li mar Ruma u hemmhekk ħall martirju. Tajjeb, ma nafux dettalji ħafna fuq il-martirju ta' dan il-qaddejs. Nafu biss li kien mimli bl-Ispiritu Santu, li kien imħeġġeġ, li kien ġeneruż, li ta' kontribut kbir fl-evangelizzazzjoni. Mhux ta' bxejn li l-Vanġelu tal-lewm għandna silta mid-diskors ngħidulu missjonarju ta' Ġesu. Ġesu qed jibgħat lill-Apostli, kapitlu 10 ta' San Mattew, u qed jagħtihom xi direttivi. Qed jgħidulhom ara, intom sejrin x'għandu wejdu li s-salta ta' Smewwiet waslet din il-missjoni tagħkom. U jgħidilhom xi ħaġa interessanti. Jgħidilhom morru komplu il-missjoni li bdejt jien. Bħalma għamilt jien, morru għamlu intom ukoll. Ara ftit, fejqu l-morda, għajmu l-mejtejn, fejqu l-lebrużi, keċċu x-xjaten. Smajni fil-Vanġelu ta' nhar il-Ħadd li għadda. Keċċu x-xjaten, bxejn ħadtu, bxejn għatu. Tfittxux li jkollkom flus fuqkom, la tad-derb, la tal-fidda. Għalfejn? Mhux intom tridu tidru? Mhux intom importanti? Jien qed nibgħatkom u jien ħanagħmel ix-xogħol. U la ħolġa triq, la żewġ ilbiesi, la qriq u lanqas ħatar. Għax il-ħaddiem ħaqqu ħobżu. Imbagħad jitkellem fuq il-paċi. Fil-belt jew daħal fejn tmorru, araw ikun xemm min jixtaqlu tmorru għandu u jibqgħu f'daru. Għatu il-paċi, waslu il-paċi ta' Kristu. Din jottar San Barnaba, imma naħseb hija missjoni għalina l-koll. Il-kelma tal-lum qed tibgħatna biex aħna wkoll inkunu messaġġiera tal-imħabba u tal-ħnina ta' Alla. Alla sejħilna biex nemnu l-verità tal-Evanġelju permezz tal-Apostli. Nitolbuh iwettaq fil-fidi u l-imħabba il-poplu qaddis tiegħu aħna u ngħidulu. Għatina mulej l-għajnuna tiegħek. Għatina mulej l-għajnuna tiegħek. Sabiex il-lajċi jiskopru fihom il-qawwa tal-Magħmudija u jġeddu fil-Knisja l-ispirtu missjonarju tal-bidu nitolbu. Għatina mulej l-għajnuna tiegħek. Sabiex minn fost il-popli ta' diversi kulturi qatt ma jonqsu medjaturi tal-paċi li joffru ħajjithom għal ġid komuni nitolbu. Sabiex b'ħafna għaqal u paċenzja kulħadd jaħdem ħalli jitfejqu l-feriti materjali u morali tal-umanità nitolbu.
sabiex it-qalbina li ser nagħmlu tagħmel minna l-koll semmija tal-kelma u pellegrini tal-Evanġelju kull fejn inkunu nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija, għamilna l-koll l-apostli tiegħek messaġġiera tal-imħabba u l-ħniena tiegħek nitolbu. Ismana, nitolbuk mulej għal daw kollha li se niltaqgħu magħhom illum. Inti taf min huma u inti taf il-ħtiġijiet tagħhom. Għatihom dak kollu li għandhom bżonn fir-ruħ u fil-ġisem nitolbu. Nitolbuk għal dil-komunità ta' pajjiżna, nitolbuk għal paċi fid-dinja u nitolbuk tħenna għal dawk li l-aktar qegħdin għandhom bżonn. Nitolbu għal morda, speċjalment għal dawk li qegħdin fl-isptarijiet kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom, għal dawk li għaddin minn momenti diffiċli tal-ħajja biex ma jaqtgħux qalbhom imma jafdaw fik nitolbu. F'dawn il-ġranet xi studenti minn tagħna qegħdin jagħmlu l-eżamijiet, nitolbu għalihom il-koll biex il-mulej jagħtihom l-ispirtu tiegħu nitolbu. Inresqu quddiemek mulej dawn it-talbiet tagħna fit-tifkira tal-Apostlu San Barnaba u nitolbuk biex fuq l-eżempju tiegħu aħna l-koll ngħixu ħajja xierqa skont l-Evanġelju. Bi Kristus jedna. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Għaddes bil-barka tiegħek mulej id-doni li aħna qegħdin nofrulek u bierek lilna wkoll biex bil-grazzja tiegħek nitkebsu b'dak in-nar ta' mħabba li ħeġġeġ lil San Barnaba u għenu iwassal id-dawl tal-Evanġelju lil pagani. Bi Kristus jedna, il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddulek ħajr. Inti rajta dejjem ma tħallix weħed għall-Knisja tiegħek imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha u tħarisha permezz tal-Apostli biex ikomplu jreġuha dawk stess li jint qiegħed fuqha bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni, mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Osanna fil-għoli tas-mewwiet, imbierek minn ġej, f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-mewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dosija. Qaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu
li meta kien se jingħata biex midaj ħibati ħaj il-ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rradulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċikun tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Robert Ferrante li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kifu bil-magħmudija miet f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxox ta' l-ħajja. Ftakar ukoll f'ħuta li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna rina l-kol nitolbu. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' San Barnaba, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islim u l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Mulej Ġesu Kristu Alla l-ħajr bil-mewt tiegħek kitbet minnek il-Messier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu ta' il-din dan il-ġisem u d-demm. Eħlisna l-ħtijiet kollha żomm
dejjem fidel lejn il-kmandamenti tiegħek. Tħallina qatt ninferet minnek. Dan hu l-ħaluf tal-Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħaresna. U bil-wiefa bħala ringrazzjament u wara tal bin ngħidu flimkien, ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabbarni, Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, ħallina qatt ninferet minnek,
Mill-għadu ħażin ħaresni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġew waħdanek il-qani biex mal-anġli u l-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem Amen. Nitolbu. Irċevejna mulej ir-ran tal-ħajja ta' dejjem. Bl-umilta kollha nitolbuk biex il-qoddim naraw bid-djar il-misteru li jillum fit-tifkira tal-Apostlu San Barnaba qegħdin niċċelebraw taħt iġbijat sagramentali. Bi Kristus jedna ħanejdu dawk it-tlieta Avamarijiet li talbet il-Madonna minn dan is-santwarju ta' Pinu f'ġieħ 3 ijiem li damet fil-qabar. Se nofru dawn it-tlieta Avamarijiet lill-Madonna skont l-intenzjonijiet kollha tagħna. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd ta'. Madonna